Il-Gvern immexxi minn Robert Abela naqas milli jifhem illi fit-talba ta' Jean Paul Sofija l-inkjesta pubblika l-ewwel obbligu tal-Prim Ministru kellu jkun li jaġixxi bħala missier tajjeb ta' familja. Din hija l-opinjoni espressa fil-Journal Times of Malta minn Alex Farrugia, attivist laburista u ex-editur tat-Torċa, illi staqsa x'inhu l-użu u l-valur ta' missier illi ma jistax jipproteġi lill-familja tiegħu, speċjalment dawk li huma l-aktar dgħajfa u vulnerabbli. Alex Farrugia insista li huwa fundamentali li ċ-ċittadin jibqa' iħoss li l-Istat qed iwettaq dmiru. Tenna li jekk din ir-rabta ta' fiduċja tinkiser, allura jispiċċa jirrenja l-kaos. Alex Farrugia sostna li rispettivament mit-teknikalitajiet, il-Gvern ta' Abela kellu l-obbligu mhux biss li jħares iżda li jagħti l-protezzjoni kollha liċ-ċittadini, f'dan il-każ lill-familja ta' Sofija u jiggarantixxi l-ġustizzja. L-insistenza tiegħu li jżomm lura milli jsejjaħ inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' ħaddiem żagħżugħ f'sit ta' kostruzzjoni, il-Gvern poġġa lilu nnifsu f'pożizzjoni fejn l-impenn tiegħu lejn il-ħarsien tal-pubbliku li żgurar tal-ġustizzja u l-paċi ġim qiegħed fid-dubju stqar Farrugia fl-artiklu tiegħu. Dan fil-waqt li insista li l-effetti jmorru lil hinn minn dak li jista' jitkejjel bħala gwadan jew telf elettorali. Alex Farrugia mhuwiex l-ewwel attivist tal-Labour li ħareġ apertament jikkritika lil Abela u jingħaqad ma' nies bħal Desmond Zammit Marmara, Jason Micallef u ħafna oħrajn illi fl-aħħar ġimgħat kienu kritiċi immens lejn in-nuqqas ta' leadership illi qed juri Robert Abela.